Id-direttur tal-Finco Paul Bonello jgħid li quddiem l-MFSA qed jitresqu aktar każijiet ta' bejgħ ħażin tal-Lavalette Multi Manager Property Fund. Hemm xieren u li aħna għajna ġa minn Settembru li għadda jew Awwissu li għadda nissottomettuhom kemm lill-Bank of Valletta kif ukoll lill-MFSA. Ħafna każijiet ta' nies li letteralment huma litterati, għal-volja anke dawk li huma li mhumiex illitterati wkoll nikkontendu li huma inexperienced investors, kif ukoll nies oħra pereżempju fuq kura psikjatrika li ffirmaw, li rċivew il-prospett, li qrawh, li fehmu r-riski li huma deħlin fihom. Jirreferi wkoll għal każijiet fejn investituri kienu mħajra jbiegħu investimenti sodi bħal bonds tal-Gvern Malti biex investew f'dan il-fond li kien deskritt bħala low jew medium risk. Bil-każ tal-om li allegatament saret la pressjoni biex tinvesti fil-Lavalette Multi Manager Property Fund kien infurmat il-Prim Ministru, il-Ministru tal-Finanzi u anke l-Kap tal-Oppożizzjoni. Kien korrett li jsir hekk, għax importanti fl-aħħar mill-aħħar ir-responsabilità tat-tmexxija tal-pajjiż u ta' kull ma jiġri hija tal-politiċi. Fl-aħħar mill-aħħar huma jridu jġorru r-responsabilità. F'dan il-każ partikolari iżjed u iżjed għaliex il-Gvern huwa l-ikbar shareholder fil-Bank of Valletta, japponta lill-Chairman, japponta numru ta' diretturi, japponta lill-Board tal-MFSA. Il-Lavalette Multi Manager Property Fund huwa Professional Investor Fund, intis biss għall-investituri professjonali. Aħna nibqgħu ngħidu experienced investor xi tfisser. Tfisser eżatt dak li kienet qalet l-MFSA iżda 3 snin ilu fl-2009 f'rapport tagħha tal-2009 bil-miktub qalet u naqblu perfettament experienced investor u investitur li ta' bilħaq jifhem ir-riski li jeżistu fil-prodott u li jista' jiddeċidi għalih innifsu jekk dak il-prodott huwiex adattat għaċ-ċirkustanzi tiegħu jew le. U li l-istess MFSA komplittajt ma setgħetx tifhem kif prodott bħal dan jista' jinbih fuq il-counters tal-ferat tal-bank. F'dan il-każ il-maġġoranza tal-investituri huma anzjani waqt li 90% tal-investituri fil-fond huma finanzjarjament illitterati u għalhekk ma jikkwalifikawx għad-definizzjoni li ngħatat mill-istess MFSA.